Is-sena 2023 mistennija tkun waħda mimlija daqs bajda hekk kif pajjiżna se jservi fir-rwol importanti filwaqt li se jospita attivitajiet li se jkunu qegħdin idawru għajnejn pajjiżi ferm akbar minna fuq Malta. Fl-2023 pajjiżna se jerġa' jkollu siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti wara li Malta kienet diġà serviet f'dan il-Kunsill bejn l-1983 u l-1984. Issa, pajjiżna se jkun qed jokkupa din il-kariga sa tmiem l-2024. Malta se tkun qed tmexxi l-mandat tagħha fuq tliet binarji li huma s-sigurtà, is-sostenibilità u s-solidarjetà permezz ta' kampanja b'dawn it-temi. Malta kisbet vot b'saħħtu ferm fl-elezzjoni li saret aktar kmieni din is-sena. L-impenji politiċi għal Malta madankollu ma jifqux hawnhekk, dan għax matul is-sena 2023 pajjiżna se jkun qed jospita summit importanti dak tal-Med9. Pajjiżna se jkun qed jilqa' lill-mexxejja ta' Franza, Spanja, l-Italja, il-Portugal, il-Kroazja, Ċipru, il-Greċja u l-Slovenja. Fl-aħħar laqgħa għolja li kellhom dawn il-pajjiżi ġew diskussi diversi temi fosthom l-enerġija, il-konnettività u l-migrazzjoni. Lilin mill-politika, il-kultura lokali se tkun qed tieħu l-ħajja fl-intier tagħha hekk kif pajjiżna ħareġ bisħieħ mill-pandemija. Għaldaqstant fost diversi attivitajiet kulturali li jsiru madwar il-pajjiż kollu, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Festivals, Festivals Malta, se tkun qed torganizza numru ta' avvenimenti tul is-sena kollha. Kif imħabbar, Festivals Malta se tagħti bidu għall-kalendarju tagħha bil-Valletta Baroque Festival f'Jannar, imbagħad ikun hemm il-Karnival ta' Malta fi Frar, il-Festival Mużika f'Marzu, Ritmu u l-Malta International Arts Festival f'Ġunju, il-Malta Jazz Festival u Dance Festival Malta f'Lulju, il-Notte Bianca f'Ottubru u The Three Palaces Festival u The Yearly Opera u Music Festival f'Novembru. Ix-xena sportiva lokali ukoll se tkun qed tieħu l-ħajja b'diversi avvenimenti. B'mod notevoli, pajjiżna mistenni jospita l-logħob tal-pajjiżi żgħar bejn Mejju u Ġunju. Permezz ta' dan il-logħob, pajjiżna se jkun qiegħed jilqa' mal-1000 atleta li se jkunu qegħdin jikkompetu f'għaxar dixxilpini sportivi f'madwar 11 il-faċilità sportiva. Wara, ħidma mir-Reġjun il-Lvant matul is-sena 2022, dan se jkun magħżul bħala Reġjun Ewropew tal-Isport għas-sena 2023. Reġjun il-Lvant huwa kompost minn Birkirkara, Ħalarawr, il-Gżira, l-Iklin, Ħallija, l-Imsida, Pembroke tal-Pjeta, San Ġiljan ta' Sliema, is-Swieqi u ta' Xbiex u se jkun qed jorganizza numru ta' avvenimenti sportivi. F'avvenimenti oħor ix-xena tal-futbol Ewropea se jkollha ħarsita fuq pajjiżna meta matul is-sajf tal-2023 se tkun qed tilqa' l-Kampjonat Ewropew ta' taħt it-19-il sena. Matul l-2023 imbagħad pajjiżna se jkun katalist fl-avvenimenti tal-komunità LGBTIQ+ fl-Ewropa hekk kif se ssir f'Malta il-Euro Pride. Dan se jsarraf f'ċertifikat pożittiv ieħor għal pajjiżna li issa ilu għal diversi snin fil-quċċata ta' l-indiċi il-GAEurope.h li jisboq id-90%. Pajjiżna organizzaw wkoll b'suċċess iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Pride March fil-Belt Valletta li matul l-2023 se ddawwar ħarset l-Ewropa fuqna. Għall-ewwel darba fl-istorja sar ukoll il-Pride March f'Għawdex.